Matul il-ġimgħa ta' Santa Marija l fuq minn 70,000 passiġġier qasmu minn Malta għal Għawdex. Dan ifisser żieda ta' 3% fuq is-sena li għaddiet u żieda ta' 13% fuq 3 snin ilu. Ġew trasportati l fuq minn 18,000 vettura minn Malta għal Għawdex. Dan ifisser żieda ta' 2.5% fuq is-sena l-oħra u kważi 13% fuq l-2011. F'din l-industrija bednajt huwa l-mod li bih titkejjel l-okkupanza fil-lukandi u sarraf flejl għal kull persuna. Skont l-aħħar statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, sal-31 ta' Mejju li għadda Għawdex irreġistra żieda ta' bednights fil-lukandi ta' 7% fuq l-2013 u ta' 22% fuq is-sena 2010. Dan isarraf żieda ta' kważi 4,000 bednight fuq l-2013 u żieda ta' 18,500 bednight fuq is-sena 2010. Meta żar diversi operaturi fil-qasam tat-turiżmu, il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo stqarr li ż-żieda turi żewġ xejriet pożittivi. Jiġifieri li Għawdex qed jirnexxielu jkattar it-turisti fl-istaġuni l-baxxi kif huma x-xhur Jannar sa Mejju. Fl-istess xhur kien hemm żieda ta' 10% ta' turisti Maltin li għadu fil-lukandi u l-guest houses. Din iż-żieda kienet iffaċilitata mill-Valentine's Special Weekend u l-weekend ta' jum l-Omm. Fis-sena 2013 il-bednights ta' turisti barranin laħaq id-972,000. Il-Ministru Refalo stqarr li l-prodott turistiku Għawdex tjieb. Għawdex iktar nadif, Għawdex iktar sabiħ u naħseb dan qiegħed jattira t-turist li l-Gżira Għawdxija. Refalo temm jgħid li l-Gvern għandu strateġija biex ikabbar it-turiżmu billi jinkoraġġixxi niċeċ partikolari. Apparti s-suq ġdid tal-cruise liners li sejjer ikun possibbli fil-bini tal-cruise liner terminal u dak tal-yacht marinas ser jiġi żviluppat it-turiżmu mediku u turiżmu edukattiv.